Sean Demicoli ta' 37 sena minn Birzebbuġa intbagħat 3 xhur ħabs u kellu l-arma konfiskata wara li l-qorti sabitu ħati li spara fuq venewwa protetta mill-liġi u kien immultat 200 euro u kellu wkoll liċenzja sospiża għal 3 snin. Il-każ seħħ il-ħamis u kien kaċċatur ieħor li rrapporta lil Demicoli li hu magħruf sew mal-pulizija. Jirriżulta li kien għall-ħabta tas-7:09 filgħodu li f'Benajsa Sean Demicoli spara fuq it-tajra. Għalkemm ammetta li spara qal li ma kienx jaf li din l-ispeċi hija protetta fir-rebbija. Demicoli huwa akkużat bl-attentat taqtil ta' Tunezin u jinsab barra wara li ngħata l-ħelsien mill-arrest. Minn barra dan għandu każi oħra tant li fil-qorti intqal ukoll li b'dan il-każ huwa reċediv. Fi stqarrija l-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba u Konservazzjonisti qalet li Demicoli mhuwiex membru tagħha u żiedet li qed jinkoraġġixxi lil kulħadd jaġixxi bħal dawk il-kaċċaturi li rrappurtaw lil persuna li sparat fuq tajra li tista' taqbadha biss fl-istaġun tax-xitwa. L-FKNK appellat lill-assoċjazzjoni li huwa msieħeb magħha biex minnu fih tikkanċella sħubija tiegħu. Qalu li l-kriminali m'għandhomx ikollhom post mal-kaċċaturi legali fil-Gżejjer tagħna.